Il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli ħabbret għadd ta' bidliet fil-liġi tax-xogħol biex fost oħrajn min iħaddem jistabbilixxi politika ċara dwar miżuri favur il-familja fuq il-post tax-xogħol. Permezz ta' din ir-riforma min iħaddem se jkun obbligat ukoll li jintroduċi payslip dettaljata li tinkludi n-numru ta' sigħat normali tax-xogħol, is-sara u sigħat ta' xogħol fi ħdud u festi pubbliċi u kif ukoll bilanċ tal-leave u s-sick leave flimkien mar-rendikont ta' bonuses u allowances. Se ssir liġi wkoll li min ikun qed jaħdem ma' xi kumpanija b'mod temporanju għal żmien qasir ikollu l-istess paga bħal persuna li tagħmel l-istess xogħol iżda li qiegħda taħdem b'mod permanenti. Dwar trasferiment ta' negozju se jiġi aċċertat li l-ebda kondizzjoni fil-kuntratt tal-ħaddiem ma tinbidel b'mod unilaterali imma l-ħaddiema jżommu l-istess kondizzjonijiet. Ħabret dan il-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli f'konferenza tal-aħbarijiet f'wieħed mill-ħwienet ta' The Convenience. Miżura oħra hija li fil-bidu tas-sena jekk se jkun hemm xi leave li jittieħed mod partikolari, pereżempju il-fabrika tgħid ħa tagħmel shutdown jew se jagħtu xi ġurnata dik il-ġurnata leave li tiġi bejn festa u bejn il-weekend pereżempju, illi inti fil-bidu tas-sena tkun taf l-employer x'għandu f'moħħu li se jagħmel sabiex inti tkun tista' torganizza l-ħajja tiegħek u l-ħin ħieles tiegħek. Dawn il-bidliet saru wara konsultazzjoni sħiħa mal-partijiet interessati, fosthom mal-employers u anke rappreżentanti tal-unions tal-ħaddiema fil-bord ta' relazzjonijiet dwar l-impjiegi. Issa għaddew kif semmejt mill-Employment Relations Board u issa se nkunu qegħdin irresquhom sabiex għandek uħud li huma legal notices u uħud huma direttament emendi għal-liġi tal-ejra u nkunu qegħdin ovvjament irresquhom fil-Parlament. Is-Sur Andrew Attart, Operations Manager ta' The Convenience, qal li l-kumpanija li tħaddem madwar 500 ħaddiem tilqa' dawn il-miżuri. Nilqawhom b'mod pożittiv fil-waqt li aħna diġà nħadnu diversi family friendly measures. Dejjem fejn nistgħu nżidu, dejjem fejn nistgħu ntejbu. Bħala kumpanija The Convenience Shop ninvestu ħafna fil-ħaddiema tagħna. Preżentament aħna wkoll inħadmu magħna counselor fejn tkun qed tindirizza kull sitwazzjoni li forsi l-ħaddiema tagħna jkunu qegħdin jgħaddu minnha kemm fuq ix-xogħol kif ukoll fil-ħajja personali tagħhom. Huwa faħħar ukoll qatt ta' inċentivi oħra li ħall-Gvern f'dawn l-aħħar snin, fosthom dik ta' childcare b'xejn. Huwa qal kif permezz ta' din il-miżura, il-kumpanija nnutat li diversi applikanti ġodda qed japplikaw għax-xogħol minħabba li għandhom il-kumdità ta' dan is-servizz.